Fl-istess jum li tħabbret mira importanti f'dak li għandu x'jaqsam il-proġett Massiċ brabta mal-ilma li jitwassal fid-djar tal-familji Maltin, One News kellu l-opportunità li jinżel fil-mini li jinsabu fil-pumping station f'Takandja. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma Manuel Sapiano fisser x'inhu l-iskop ta' din is-sistema. Takandja hija sistema ta' mini taħt l-art fil-livell tal-baħar, ġifieri hawnhekk qegħdin madwar 100 metru taħt il-livell tal-art fejn tħaffru mini orizzontali sabiex jaqbdu dik li aħna nsejħula l-akwifer li hija bużieqa tal-ilma ħelu tiflowtja fuq ilma baħar u minna jippruvaw jieħdu l-aħjar parti tal-ilma. Allura il-parti ta' fuq tal-lenti huma min itwal kollha il fuq minn kilometru fl-orizzontali b'itwal waħda taqbes ukoll iż-żewġ kilometri u twassal minn hawnhekk qrib tal-imqabba sa dejn is-Siġġiewi. Il-mini jinsabu 30 metru taħt l-art u domna neżlin blift madwar 4 minuti. Biex wieħed jieħu idea, 30 solar huma daqs it-torri ta' Porto Maso u 7 solari oħra magħhom. Is-Sur Sapiano spjega li l-ilma jdum mal-50 sena biex jgħaddi minn ġol ġebla. Dan fil-waqt li jekk ikun hemm kontaminazzjoni fuq l-art, din ma tkunx riflessa l-għada. Għal daqstant, isir monitoraġġ kontinwu tal-kwalità tal-ilma sabiex jekk jinqala l-każ jitqajjem l-allarm mill-ewwel. Il-pumping station f'Takandja wkoll se tibbenefika minn proġett li b'kollox jammonta iktar minn 130 miljun euro. Tindif tal-mini dawn saru fis-sittinijiet u hemm bżonn illum ta' refurbishment ħanidu hekk tagħhom u wkoll analiżi ta' kif l-ilma dieħel fil-mini permezz ta' fratturi, analiżi tal-fratturi sabiex niddeterminaw l-imluħa tagħhom u fejn hemm fratturi li forsi huma fondi u l-ilma u dieħel u tila jtella wkoll il-mamilaħ miegħu dawn jiġu identifikati u jista' jkun ukoll istiġillati sabiex l-ilma li qed naraw ikun ilma ta' kwalità aħjar. It-tarf ieħor tal-mini li jispiċċaw f'diversi postijiet fosthom iż-Żurrieq, Witt Kosta u Witt il-Kbir isir l-aċċess għalihom billi jinżlu fihom permezz ta' gaġġa. Għal daqstant ma hemmx il-kumdità ta' lift kif hemm f'Takandja. Il-proġett li se jsir fuq din il-pumping station se jkun qed jagħti iktar protezzjoni tal-ilma tal-pjan u bekk jittejjeb l-ilma li jitla minnha. U bekk allura jkun jista' jikkontribwixxi b'mod iktar pożittiv lejn it-taħlit it-qassim tal-ilma l-blend li fl-aħħar mill-aħħar nirċievu d-dar u bekk ukoll dan il-proġett ikun qed jikkontribwixxi biex f'sentejn forsi tliet oħra jkollna wkoll kwalità ta' ilma aħjar fil-vit u dak l-ilma li aħna nirċievu d-dar kuljum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.